F'kummenti lil One News wara l-laqgħa tal-Eżekuttiv, id-Deputat Franco De Bono għalli Lawrence Gonzi kisser id-demokrazija. Jiena ma nibdel xejn milli għamilt, jiena kburi li ġiliet tad-demokrazija f'Malta. Dik id-demokrazija li jiddispjaċini ngħid Lawrence Gonzi kisser kompletament. De Bono jgħid li l-unika dnub li tista' tagħmel fil-Partit Nazzjonalista huwa proprju li ma taqbilx ma' Lawrence Gonzi. L-unika dnub li tista' tagħmel li ma taqbilx ma' Gonzi. Jekk ma taqbilx ma' Gonzi ġadda minna John Dalli. De Bono ddikjara li l-Partit Nazzjonalista huwa mmexxi minn ftit familji li jiddeċiedu kollox huma u kawżat hekk l-affarijiet iġġeneraw ħafna. Daw hekk, jekk ma taqbilx. Jekk ma taqbilx dan hemm klikka terba' min nies, 5, 6 ma nafx kemm. Tajjeb hemm ġiex familji kollox jiddeċidu huma jiena semmejt il-klikka daw mhux illum qed insemmihom jien. Daw l-affarijiet inni nsemmihom jiena kont naf illi jiena ġew żmien jiena rajthom illi l-affarijiet iddeġeneraw, ħafna ddeġeneraw. Meta kien qed jikkummenta dwar il-fatt li mhux ser jitħalla jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss, Franco De Bono qal hekk. L-ironija hi li jien mhux ħankun kandidat, no problem, però stingat wara tal-BWS u tal-Arriva. Tajjeb żewġ fjaskijiet kbar ħaqdu fil-kabinett. Manuel Delija li kien responsabbli mill-fjask tal-Arriva ħajkun kandidat fil-ħames distret. Però jien għax astjenejt fil-vot tal-Arriva minix ħankun kandidat. Daw in-nies daw iridu n-nies daw l-affarijiet. Filwaqt li staqsa għal l-Partit Nazzjonalista ma ċċettax ir-riżenja tiegħu mill-ewwel meta kien ippreżenta xi xhur ilu. Jiena kont irriżenjat fil-partit, ara jien naħseb il-poplu ħajsaqsi għax ma ċċettawhiex. Messa ma ċċettawha. Filwaqt li reġa' tenna li Lawrence Gonzi kien qallu li seta' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss, semma x'kienet il-kundizzjoni li jagħmillu l-Prim Ministru. Għalli attakka l-Lejba kuljum dik id-demokrazija ta' Gonzi. Dik nixxieta bil-ġurament. Għalli attakka l-Lejba kuljum. Dik id-demokrazija għala Gonzi. Fi kliem Franco De Bono, il-vot ta' sfiduċja f'Karmi Mifsud Bonnici kien vot ta' sfiduċja f'Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru. Ta' kont ngħid wara ma tgħidlix li Karmi qed imexxi tajjeb kien jitħaq. Ma kienx jgħid li le, jew iwa, kien jitħaq. Tajjeb għax kien jaf li mhux imexxi tajjeb u l-vot ta' sfiduċja kien fil-konfront tiegħu tajjeb għax hu għażel il-Ministri li għażel.